Jitlestew xogħlijiet fil-Ġnien ir-Re Ġorġ Ħamsa fil-Furjana biex issa huwa aktar aċċessibbli u sikur. Dawn saru b'investiment ta' 400,000 euro mill-Kunsill Lokali u anke mill-Fond tal-Ippjanar u l-iżvilupp. F'konferenza tal-aħbarijeit ġie spjegat li x-xogħlijiet jinkludu l-installazzjoni ta' tamir għal open gym, kameras tas-sigurtà u sistema ta' tisqija. Inbidlu wkoll il-faċilitajiet sanitarji fil-Ġnien u sar manutenzjoni kull fejn kien hemm bżonn, fosthom fis-sistema tad-dawl u fil-pavimentar. Is-Sindku tal-Furjana Davinia Sammut Hili spjegat li fix-xhur li ġejjin se jitlestew xogħlijiet oħra fil-grawnd tal-futbol li hemm fil-Ġnien, kif ukoll il-fencing mad-dawra tal-ġnien. Dan il-ġnien huwa post rikreattiv mhux biss għal-residenti Furjaniżi iżda wkoll għall-lokalitajiet ġirien tagħna u għalhekk mhux biss qed inkunu qed nirroddu dan il-ġnien lura lill-komunità Furjaniża imma għal kull persuna li żżur il-Furjana nistgħu ngħidu li l-lokalità tal-Furjana hija waħda frekwentata anke minn ħafna ħaddiema li jiġu ta' kuljum. Il-Ministru għall-Ippjanar qal li permezz ta' dan il-fond qed jiġu appoġġjati proġetti immirati biex itejbu l-benesseri, l-ambjent u anke id-dimensjoni soċjali tal-ibliet u l-irħula. Dan huwa l-mod ta' kif qegħdin insibu bilanċ f'żoni li huma urbanizzati bħalma mal-Furjana imma li nagħtu kwalità ta' ħajja lill-familji biex ikollhom post fejn jirrikreaw irwieħhom fil-posti ta' fejn jgħixu u ta' fejn jaħdmu. Dak huwa dak li talbuna familji Maltin u għawċin dak huwa dak li għamilna fl-aħħar xhur u ħankomplu nagħmlu fi żmien li ġej. Hawn spjega kif l-Awtorità se tibqa' tgħin il-Kunsilli Lokali wettqu dawn it-tip ta' proġetti bloti ta' fondi. Safti ta' żmien ilu kan għandhom 70% għal dawn il-proġetti bħal reimbursement, aħna qed ngħidulhom illi jekk il-proġett ikun wieħed ambjentali bħal huwa dan, jekk il-proġett huwa wieħed li jmiss ma' tħaddir u allura żoni ħodor fil-lokalità, aħna ntuhom il-100% ta' dak ir-reimbursement. Jekk il-proġett ikun wieħed ta' ġnien vertikali, xi ħaġa li l-poplu Malti laqa fl-aħħar xhur, aħna se ntuhom il-105% biex bekk ikollhom ukoll il-fondi mhux biss għal capital expenditure imma wkoll għall operation expenses. Il-perit Vincent Kassar, chairperson tal-fond, ħeġġeġ lill kunsilli lokali ikunu aktar kreattivi u innovattivi dwar kif u fejn jintroduċu aktar spazji miftuħa fil-lokalitajiet tagħhom.